Gender Liberation hija organizzazzjoni mhux governattiva li taħdem biex taqgħod, tinforma u tagħti aktar saħħa lid-diversitajiet fil-ġeneru f'Malta u f'Għawdex. Barra minn hekk tfittex li tesplora u teżamina kategoriji stabiliti tal-ġeneru u tas-sesswalità f'pajjiżna biex tistimula diskussjonijiet li jħallu l-frott. Huma jiffukaw fuq it-twaqqif ta' komunitajiet li jilħu individwi marginalizzati u li jagħtu priorità lil voċijiet injorati biex bekk jagħtu saħħa lill-individwi li minħabba stigma u strateġiji oħra ta' esklużjoni soċjali huma meqjusin vulnerabbli. Is-Sibt filgħaxija l-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca nediet din l-organizzazzjoni. Il-President qalet li kull individwu għandu dritt li jesprimi u jidentifika ruħu kif iħossu komdu, dritt li jingħata wkoll permezz tal-liġi tal-identità tal-ġeneru u tittama li permezz tal-proġett Bata imniedi mill-Gender Liberation jintbagħat messaġġ ċar lil pajjiżi fil-Mediterran u lid-dinja kollha. Il-proġett Bata għandu lan li jirrispondi għal komunità trans, intersex u diversità fil-ġeneru. One News tkellem mal-PRO tal-għaqda George Douglas Saliba dwar din l-organizzazzjoni. Lan tal-Gender Liberation huwa li nagħtu vuċi u viżibilità lill-komunitajiet trans, intersex u genderqueer f'Malta. Dan lan ħajġi mwettaq bil-proġett tagħna Beta li llum ħankun qed nillanċjawh. Il-proġett Beta huwa proġett li fl-ewwel 3 xhur tiegħu l-outreach officers tal-organizzazzjoni ħajbnu dawn il-komunitajiet li semmejna. U barra dawn il-komunitajiet hemm komunità oħra li huma l-allies, li huma l-familji u l-ħbieb tat-nies trans, intersex u gender diverse. L-organizzazzjoni Gender Liberation għandha lan li tisfida l-istrutturi kulturali li jinforzaw il-vjolenza fis-soċjetà tagħna. Huma sostnew li se jaħdmu biex ikissru dawn l-istrutturi negattivi permezz tal-edukazzjoni u appoġġ favur proċessi ġodda għal paċi in ġenerali. L-organizzazzjoni li hija wara kollox ukoll komunità se tniedi 12 workshop f'temp ta' 6 xhur biex jiġu indirizzati l-ħtiġijiet ta' komunitajiet differenti. U wara se jsir rapport li se jingħata lill-President ta' Malta u lill-membri tal-Parlament.